Bil-proposta tal-Partit Nazzjonalista ippreżentata mill-kap tal-Partit Bernard Grech il-ħadd li għadda se jgawdi kull min għandu pannelli jew sorsi notfa ta' enerġija. Ma' Net News, Bernard Grech spjega aktar dwar kif din il-proposta tista' tkun biss taġit għal poplu Malti. Għax biha tinqatal kollox l-inġustizzja fil-konfront ta' dawk li bijaw il-units ta' enerġija lill-arms bi prezz anqas minn kemm jixtru kull unit. Dan anke b'apprezzament għall-impenn ta' dak li jkun biex l-arja ta' madwarna tkun aktar nadifa. Aħna qegħdin nipproponu li dawk in-nies li jispiċċalhom il-kuntratt u allura jibdew jitħallsu biss 7 ċentesmi u nofs għal units li jiġġeneraw għaliex aħna natu każ u aħna nirrikonoxxu l-investimenti li jagħmlu anke qegħdin jgħinu biex l-arja tibqa' nadifa qed jiġġeneraw units minn enerġija alternattiva, aħna qegħdin ngħidulhom illi huma se jkunu qegħdin jitħallsu taħt gvern nazzjonalista mill-inqas minn flok 7 cents 5 mill-inqas 10 cents 5 għal kull unit li jiġġeneraw. Se jkollna aktar proposti f'din id-direzzjoni bla dubju dawk li għadhom il-kuntratt li għadhom jieħdu 15, 20 jew 22 ċentesmu dawk jibqgħu jitħallsu bir-rata fissa illi huma qegħdin jitħallsu. X'in jerġa' mbagħad jieqaf jew jonqos dak l-ammont l-inqas ammont ħajkun skont il-proposta tagħna 10 cents 5. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li din il-proposta ntlaqat tajjeb ħafna u kemm hu kif ukoll membri oħrajn tal-partit irċivew kummenti pożittivi għax din tfejjaq l-uġieħ ta' min investa. Kenna reazzjoni tajba ħafna, mhux biss jien direttament imma anke mad-deputati, mal-kandidati l-ġodda. Ukoll anke min ċempel id-dar ċentrali qegħdin jinformawna li dak li tkellimna dwaru dak li proponejna ħanna qed imiss propju fuq il-ferita ta' ħafna nies li qed iħossu din inġustizzja. Din il-proposta jħolqa minn katina ta' proposti li huma parti minn strateġija holistika. Il-Partit Nazzjonalista tenna Bernard Grech għandu strateġija ċara u jaf xi jrid għal pajjiżna. Fosthom b'dan l-impenn qawwi favur sorsi ta' enerġija nadifa u bl-inċentivi biex navvanzaw f'dan is-settur importanti.